Jidher li kull ma jmur l-affarijiet fl-isptar Mater Dei qed ikomplu jmorru għall-agħar. Nies li tkellmu ma' Net News esprimew id-diżappunt tal-mod kif ġew trattati f'dan l-isptar. Mara li kellha r-raġel l-isptar tgħidilna li minbarra l-mod kif qed jitpoġġew il-pazjenti fil-kuruduri hi flimkien ma' żewġa damu iktar minn 4 sigħat sabiex jingħata karti biex jinħareġ mill-isptar. Kelli raġel l-isptar fil-kulutur pastazata għaddej kulħadd donna l-emerġenza barra minn hekk mbagħad id-dira id-discharġjaw insomma sakemm tellawh biex fuq jagħtu l-karti tad-discharge għamilna 3 sigħat issir fil-passaġġ fejn konna. U donna 4 sigħat sħaħ sakemm tawna il-karti tad-discharge. Il-mentat ukoll fuq il-fatt li n-nisa u r-irġiel huma mħaltin flimkien fil-kuruduri, xi ħaġa li l-mara ddiskrivit bħala degradanti. Tal-biża, ngħidlek irġiel u nisa kulħadd imħallat fuq xulxin, xi ħaġa degrading. Mara oħra tajt li ridet tinżel bit-tarax fl-isptar għaliex ma tistax tuża lift iżda ma tħallitx. Ir-raġuni li ngħata kienet għaliex qalula li qed jisbaw il-ħajt tat-taraġġ, iżda fil-verità ma tħallitx għaliex kif wieħed jinżel it-taraġġ isib kurutur mimli pazjenti. Jiena ma nirkibx lift, mbagħad bil-kastrofobja. Kien hemm nurse għattela minn fejn nista' biex ninżel fit-taraġġ għax qudiem it-taraġġ kien hemm missiġġijiet għalkex qegħdin jisbaw. Batratni tabib oħra, kienet għaddejja tabiba għalkeja miegħi u niżlitni taf għalfejn ma rridniex ninżel mit-taraġġ għax kemm mimli bl-istriċers tan-nies. Li hemm bħalissa l-isptar inkredibbli, inkredibbli l-isptar. Alla ħares miskinu min ikollu bżonn li juża l-isptar.